Hemm bżonn ta' pjan fit-tul għall-ekonomija ta' pajjiżna għax-xhur u snin li ġejjin sabiex inkunu ċari dwar fejn irridu naslu. Dikjarazzjoni li saret mill-ekonomista Chris Patch f'intervista li saritlu minn Robert Cremona waqt il-programm Net Life fuq Net Television. Ma qabel ma nibdew nitkellmu fuq pjan ta' investiment, irrid ikollna pjan lej fej il-pajjiż ovvjament qed naraw bħala nazzjon fejn irridu mmorru biex dak l-investiment ikun pari passu ma dak il-pjan ekonomiku li nkunu qed infasslu flimkien. Chris Patch saħaq li fil-pakkett ta' għajnuna li ħabbar il-gvern kien ikun iktar għaqli kieku raħħas il-kontijiet ta' dawl u l-ilma għall-familji. Dan kien iservi ta' stimulu għalihom u joffri flessibilità. Tistimula il-purchasing power tal-ħaddiema biex jkun smaw u wkoll hemm argument ekonomiku fejn il-ħaddiema jkollhom inċentiv li nkomplu naħdmu l-esperiment li jidher li rnexxa ħafna fejn in-nies fejn hu possibbli jaħdmu mid-dar. Patch qal li l-għajnuna li se jagħti l-gvern se tiġi testiża sa Diċembru sabiex ikun hemm sostenibilità għan-negozji. Dan għaliex fil-mod ta' kif joperaw il-businesses perjodu ta' 3 xhur huwa qasir wisq. Stajna nestendu daw il-miżuri għal 6 xhur. U mbagħad ikun hemm rikonsiderazzjonijiet tal-affarijiet kif qed jiżvolġu f'Ottubru meta jkun hemm ovvjament titħejja tal-baġit normali minn sena għall-oħra. Chris Patch qal li din is-sena qed ikun imbassar li jkun hemm tnaqqis fit-tkabbir ekonomiku ta' 5% u deficit ta' bejn wieħed u ieħor 7%. Fejn jidħlu l-impjiegi huwa mistenni li n-numru ta' ħaddiema bla xogħol jitilgħu għal 5.5%.